Bonġu, jisimni Miss Marija u nilqakom għal din is-sessjoni online. Illum se nisimgħu storja irrakkuntata minn kelb. Kelb bl-isem ta' Zepp. Dan mhuwiex kelb bħas-soltu, huwa kelb pjuttost speċjali, ftit partikolari. Zepp, il-kelb li se nitkellmu dwaru llum, iħobb il-futbol. Fil-fatt, it-titlu tal-istorja li se naqraw flimkien huwa Zepp il-kelb li jħobb il-futbol, iħobb il-ballun. Qabel ma nisemgħu din l-istorja, ejja naħsbu ftit fuq it-titlu u nippruvaw naħsbu x'se jiġri fl-istorja. Dan huwa kelb li jħobb il-futbol. Zepp, il-kelb għandu relazzjoni interessanti ħafna ma' dan l-isport, mal-futbol. Peress li huwa kelb, kif nistgħu nindunaw li dan l-annimal iħobb il-futbol? X'i jagħmel speċjali? Forsi iħobb jilgħab bil-ballun ma' sidu, jew inkella ma' xi membri oħra tal-familja li jgħix magħha. Jew forsi fil-għaxija l-għena tiegħu joqgħod bil-qiegħda fuq is-sufan ma' ġenb sidu jew inkella it-tfal li hemm fil-familja tiegħu u joqogħdu jaraw logħba futbol flimkien. Min jaf għalfejn Zepp iħobb il-futbol? Nistgħu nsiru nafu billi naqraw din l-istorja. L-istorja hija miktuba minn Sera Busuttil u minn Marija Cremona. Ejja naqrawha flimkien. Zepp il-kelb li jħobb il-futbol. Jiena Zepp u din hija l-istorja tiegħi. Mimlija tlajja u inżul. Forsi diffiċli temnu li din l-istorja hija vera, imma xi drabi il-ħolm veru jsir realtà. Jien kelb iswed. Tista' tgħidli pastardjat. Jien kważi kollni iswed. B'faxx abjad jinżel minn geddumi sa żaqqi. Għajnejja huma kannella, kulur ċikkulata. Sikwit in-nies jaħsbuni feroċi, imma għandi qalb ta' depp. Madankollu mhux dejjem sibt nies ta' qalb tajba. Ma tantx għandi memorji ċari dwar il-passat tiegħi, tanħabba l-fatt li ma tantx kienu esperjenzi sbieħ u allura ddeċidejt li ninsihom. Sidi kien isawwatni, iwaddabli l-affarijiet, iħallini bil-ġuħ u anke bil-għaġġ. Logħob u imħabba ma kienux jeżistu. Imma dak il-lejl niftakru sew. Qisu l-bieraħ. Sidi ġie lura tard bil-lejl. Din ma kienitx l-ewwel darba. Sikwit kont nara hekk. Refani u ħareġni barra fil-kesħa tal-lejl. Tefani fil-karozza u beda jsuq bla doċċ. Fi minnhom waqaf f'daqqa u ġebbidni il-barra. Ħareġ ħabel qasir. Żgur ma konniex se nilagħbu. Qabadni minn saqajja u rabatni ma' xadba tal-injam. Daħal fil-karozza u saq fid-dlam tal-lejl. Ma stajtx nifhem. Ħsibtu se jirritorna f'xi ħin. Iżda ma ġiex. Sebaħ u baqa' ma ġiex. Pruvajt niċċaqlaq, iżda l xejn. Inbaħt bil-ftit saħħa li kelli, iżda ma der ħadd. Irrassenjajt ruħi. Ftit niftakar x'ġara jew kemm domtem. L-unika mod li kien jirnexxieli nagħlaq għajn majn kien li nimmaġina li qiegħed ġewwa għalkien f'ħoġor xi ħadd li jħobbni. Darba waħda rajt figura twila u kbira ries għalejja. Qalbi bdiet tħabbat 6-6. Bżajt li kont ħanerġa' mmur għall-ħajja ta' qabel. Iżda kif wasal ħdejja ħarist il fuq lejn għajnejh u hemm rajt tjubija u ġentilezza. Avolja kont muġuħ ħallejtu jmellisni. Qata l-ħabel u refani. Ejja nieqfu ftit hawnhekk u naħsbu fuq dan il-karattru l-ġdid li għadna kif qrajna dwaru. X'tip ta' karattru taħsbu li huwa karattru b'qalb tajba jew inkella kattiv? Sissa għadna ma nafux biċ-ċar, ma nafux dan il-karattru fejn se jieħdu,
iżda l-awtur tal-istorja tawna ftit ħieliet, ftit informazzjoni dwar l-intenzjonijiet ta' dan il-karattru, dwar il-personalità ta' dan il-karattru, smajna l-kliem tjubija u ġentilezza. Zepp qal li ħallih imelsu, qata l-ħabel u refaw. Fejn se jieħdu? Fejn se jmorru? Eja, inkomplu naqraw flimkien. Ħadni f'santwarju u hemmhekk irċivejt l-attenzjoni u l-kura li kelli bżonn. Iltqajt ma' ħafna karattri bistejjer differenti, min intilef, min ġie abbandunat, min qatt ma kellu familja. Insomma, kulħadd bil-passat tiegħu. Ma ninsa qatt lill-princess, kelba ta' razza fina u pura li donna kienet tmexxi lil klieb l-oħra. Princess kienet rabbiet żaq tonda ġewwa s-santwarju u bilkemm kienet tiflaħ timxi, aħseb u wara tiġri. X'in tara, ma kontx taħsibha prinċipessa. Mela, għalfejn kien jisimha Princess? Għalfejn taħsbu li għandha dan l-isem jekk lanqas biss ma tfakkarna f'prinċipessa? X'taħsbu? Jien kont inkun ħerqana l-appuntament mat-tabiba Lawra li kienet tieħu ħsiebna u tħobbna qiesna il-mimmi ta' għajnejha. Avolja ma kont nifhem xejn, kienet tkellemni bil-mod u bil-ħlewwa. Tgħid x'kurzità kienet taqbadni biex nifhimha jew li nitkellem il-lingwa tagħha ħalli ngħidilha grazzi. Bħalma tafu tfal l-annimali ma jitkellmux bħalna. Għalhekk Zepp kif seta' juri lil din it-tabiba li huwa grat, li huwa vera ferħan b'dak kollu li din it-tabiba kienet qed tagħmel miegħu. Il-folja reġgħet inqalbet meta Fabio Ċappara ħadni ta' qali. Hemm iltqajt mas-sur Darmanin De Majo li kien sema bl-istorja tiegħi. Fejn kont tobsor li kelb bix-xorti tiegħi kien se jsir il-meskot tat-tim nazzjonali u se jiltaqa' ma' ħafna nies importanti u famużi. Fosthom kien hemm Pirlo, Buffon u Renato Sanchez li dakinhar kien jilgħab mal-Under 17 fil-Kampjonat Ewropew. Sikwit nieqaf inħares lejn ir-ritratti ta' mumenti bħal dawn u x'ħin ninġabar fid-dar il-ġdida tiegħi ġewwa ta' qali naħseb fuq l-istorja tiegħi. Inħossni tassew fortunat li għandi rwol daqshekk prestiġjuż li nirrappreżenta lil pajjiżi u anke inqajjem kuxjenza kontra l-krudeltà fuq l-annimali. Però aktar minn hekk, dawn il-mumenti speċjali mat-tim nazzjonali urewni kif minn esperjenzi korroħ u diffiċli jistgħu joħorġu stejjer sbieħ ta' kuraġġ, tama u imħabba. U dik hija l-istorja. Oġbitkom l-istorja tfal. X'taħsbu? Ħanitkellem fi dwar biċċa xogħol żgħira li nixtieq li taħsbu ftit fuqha. Mela, it-tip tal-istorja huwa Zepp, il-kelb li jħobb il-futbol. Nixtieq li taħsbu ftitlu differenti għal din l-istorja. Forsi taħsbu ftit fuq l-informazzjoni li għadna kif rajna u toħorġu b'xi ħaġa differenti, bħal pereżempju l-avventura ta' Zepp, għax kif smajna il-ħajja ta' Zepp hija avventura kbira. Jew inkella il-vjaġġ ta' Zepp kif minn dak iż-żmien ikraħ f'ħajtu wasal f'post fejn sab tant imħabba u kura. Jew inkella tistgħu ma semmux lil Zepp fit-titlu u tgħidu sempliċement il-kelb li jħobb il-ballun jew inkella il-kelb li jħobb il-futbol. U bekk iżommu kollox bħala sorpriża. Grazzi tal-li segwejtuna, narawkom. Ciao ciao!